L-oppożizzjoni tippreżenta l-20 Private Members Bill li din id-darba jiffoka fuq is-settur tal-persuni b'diżabilità. L-iskop wara din il-Private Members Bill biex il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità ikun bħala uffiċċju tal-Parlament indipendenti mill-Gvern. Il-Private Members Bill tressaq mid-deputat nazzjonalista u kellim tal-oppożizzjoni dwar il-persuni b'diżabilità Stephen Spiteri. L-oppożizzjoni għal darb'oħra qed tressaq emenda għall-att dwar persuni b'diżabilità fejn fil-Jum Internazzjonali għal persuni b'diżabilità llum 3 ta' Diċembru qegħdin għal darb'oħra nkunu oppożizzjoni proattiva qegħdin nipproponu sabiex il-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità l-KMPD ma teqpax aktar taqa' taħt l-Eżekuttiv, jiġifieri mhux taħt il-Gvern jew taħt xi Ministeru, iżda tiġi taħt il-Parlament. Permezz ta' dan l-att il-Kummissjoni se tkun aktar indipendenti u awtonoma. Inkunu qegħdin naqdu żewġ funzjonijiet, waħda li pajjiżna Malta ikun konformi mal-prinċipji ta' Pariġi, il-Paris Principles li l-Gvern fl-2012 iffirma għalihom. Kif ukoll il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità tkun tista' tkun aktar awtonoma, aktar trasparenti u aktar effiċjenti għaliex tkun qiegħda taqti dmira bħala regulatur fis-settur tad-diżabilità. Waqt il-preżentazzjoni tal-mozzjoni li Speaker Angelo Farrugia faħħar il-mod li bih qed taħdem l-Oppożizzjoni u qal li din il-leġislatura hi waħda li fiha l-Oppożizzjoni resqet rekord ta' Private Members Bill. L-Speaker Angelo Farrugia sostna li dan huwa aspett pożittiv li juri l-ħidma li qed twettaq l-Oppożizzjoni tul din il-leġislatura. Angelo Farrugia tkellem dwar l-importanza ta' inizjattivi pożittivi fis-settur tal-persuni b'diżabilità, settur li jinkludi fih bejn 30 u 40,000 persuna.